L-assassinju fuq Daphne Karwana Galizia permezz ta' sparatura kien se jisir fawwissu tal-2017, izda l-pjan kien abbandonat fl aħħar momenti, minħabba xi problemi fil-karotza li kienu se jaharbu bija. Fi xida tija waqt il-kumpilazzjoni kontra n negozjant Jorgen Fenek, Vince Muscat marufa ħjar bħal l-kohu, tal l-episodju meta ta' uf mkien ma' Alfred De Giorgio il-fulu, kienu fl għal-bidnija, fejn kellom veduta ċara ta' Caruana Galizia taħdem fuq il-laptop taħħa. Muskat spiega li kien deġorġu li kien se jisparala per mezz ta' pistola li kienet et s fuq xkejjer tal-ħamrija. George de Giorgio Cenis kien informom u koll fil-veċinanzi kienem diversi karozzi tal pulizija Vince Muscat kompla jispiega li Cenis dejjem prefera pjan li fija juza bomba biex joqtola, għalix kienet tinvolvi inqas komplikazzjonijiet. U għal li kien saqsa li l-Robert u Ejdrina l laħwa tal-Maksar u li l-ġejmi vella sabiex fornu l isplussif Bomba li kienet importata u kalla 500 kg ta' gelatina. Fil-qorti sqar li kienu jamlu użu minn tromba bsaħħita biex josservaw id-dar ta' Karwana Galizja minn diversi postijiet u saħan sitra kienu jisusu ja fħanut finna xar li kienet iżur regolarment. Vins muskat qal li kienem pjan biex jitfaw il-bomba fil-karotza ta' Karwana Galizja matul in notte bjanka. Iżda dan ma sarx, biex jumbat fil-15 ottubru innotaw li l-karotza tagħha kienet ipparkjata barra. U xiet li l-għada tal-assassinju u saq li l lejn marsa skala, fejn kellom jieġbru 120.000 euro li ma' mont inqasam bejn Dan fil-waqt li 30.000 euro tħalsu meta sar il-pjan tal-assassinju. Il-qorti ta' bidlet id-deċiżjoni taħħa wara aktar kmini dan ix-xar kienet t tabib biex ħallas €59,000 f'kumpens lil kopja wara inċident ta' traffiku. Issa, il-qorti jett tojjidna l-tabib biex jati 14.000 euro l-din il-kopja, wara l-karozza tat tabib ħabtet fil-karozza tal-kopja fil zebbu ċawdex 5 snin ilu. Dan wara zbal fil-kalkolu li sar floti ta' sentenza. Kawża ta' dan l-inċident il-mara kienet soffrit dizabilta' permanenti ta' 12% u sarula punt fsija.